Investiment ta' 4 miljun euro fl-estensjoni taċ-ċentru tad-distribuzzjoni ta' St. Andrews saħħaħ b'mod sinifikanti n-netwerk Tal-Elettriku ta' pajjiżna li fost oħrajn wassal għal żieda fil-kapaċità u r-reżiljenza biex tintlaħaq id-domanda ta' din iż-żona. Żaru s-sit biex jimmarkaw it-tlestija tax-xogħlijiet il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli, iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Ena Malta Ryan Fava u s-Sindku ta' Pembroke Kejlon Zammit. Hawn ġie spjegat kif il-proġett inkluda l-installazzjoni ta' transformer ġdid, l-estensjoni ta' switchgear li taqqat in-networks kif ukoll titjib fis-sistema ta' kontroll tas-substation biex tippermetti operat u monitoraġġ kontinwu kuljum. Il-Ministru Dalli qalet li investiment kontinwu mill-Gvern fl-infrastruttura tal-enerġija huwa importanti biex il-pajjiż jibqa' preparat għall-futur. Fil-fatt bħalissa parti x-xogħol li għaddej fuq 3 ċentri ta' distribuzzjoni ġodda, ġifieri għandek dak fis-Siġġiewi, għandek dak fin-Naxxar u anki ċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-Imsida li hemmhekk biddilna l-apparat kollu. Għaddej ukoll xogħol ta' upgrade fuq ċentri ta' distribuzzjoni oħra. Wieħed minnhom huwa ċentru ta' distribuzzjoni hawnhekk ta' St. Andrews fejn investejna b'tali mod li qegħdin insaħħu dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni u nżidu l-kapaċità tiegħu b'aktar minn 33%. L-estensjoni taċ-ċentru tad-distribuzzjoni ta' St. Andrews se jkollha rwol ewlieni biex tappoġġja l-ħtiġijiet dejjem jikbru tal-enerġija waqt li żżomm standards għoljin ta' sigurtà u responsabilità ambjentali.